X'inhu l-Kunsill Malti għall-Arti? L-arti u l-kultura huma l-għodda li bihom is-soċjetà tifhem lilha nfisha. L-għodda biex tiftakar, l-għodda biex tingħaqad u l-għodda biex tkun tista' timmaġina l-futur tagħha. Il-Kunsill Malti għall-Arti huwa entità pubblika u bħala parti mir-rwol tagħha ta' regolatur tas-setturi kreattivi u kulturali għandha wkoll ir-rwol ċiviku u soċjali li jappoġġja l-artisti u l-prattikanti kulturali. Il-Kunsill jaħdem biex jiżgura li l-kultura ma tkunx privileġġ tal-ftit, imma li tkun spazju maqsum minn kulħadd. B'hekk, is-soċjetà tagħna tkun aktar ġusta u maquda filwaqt li l-kreattività tibqa' sostenibbli. Għaxar snin ta' evoluzzjoni. Tul dawn l-aħħar 10 snin il-Kunsill Malti għall-Arti evolva flimkien mas-settur billi sema, tgħallem u adatta. Il-Kunsill mexa u evolva minn sapport iżolat għal investiment strateġiku. Mexa u evolva milli jirreaġixxi għal sfidi mhux mistennija għal sitwazzjoni li jkun jista' jantiċipahom. Illum għexieren ta' eluf pajjiżna jikkontribwixxu bħala professjoni f'xogħol kulturali lokalment u internazzjonalment. Dan it-twessih jitlob aktar minn fondi, jitlob drittijiet, strutturi, ġustizzja, jitlob futur. U hawn jibda l-kapitlu li jmiss. Strateġija 2030.